Stipendji għal kull student irrispettivament minn kemm jaħdem sigħat, trasport aktar frekwenti għall-iskejjel post-sekondari, pjan ekonomiku ġdid li jerġa' jattira lejn pajjiżna aktar jobs ta' kwalità, tax credits għal żgħażagħ illi jibdew intrapriża tagħhom u skema għal first time buyers illi tinkludi għajnuna fuq spejjeż marbuta max-xiri ta' proprjetà bħal spejjeż tan-nutara, periti u oħrajn u prezzijiet tal-housing illi jkunu jirriflettu is-salarji medji. Kienu dawn il-proposti tal-Partit Nazzjonalista elenkati fil-konferenza tal-aħbarijiet illi saret fid-Dar Ċentrali l-4 wara nofsinhar, indirizzata mix-Shadow Ministers Ivan Castillo, Graziella Attard-Previ u Bernice Bonello, fejn spjegaw illi l-Partit Nazzjonalista jrid joħloq ambjent li iż-żgħażagħ jistgħu jimirħu fih. Ivan Castillo spjega kif l-Eurobarometru ippubblikat fl-aħħar ġranet sab illi 34% taż-żgħażagħ qed tinkwethom l-għoli tal-ħajja, hekk kif ma jafux kif sejlaħ huma l-ħajja mal-istudji u max-xogħol tagħhom. Fejn spjega li minkejja dan il-Gvern ivvota kontra l-għajnuniet tal-familji, iż-żgħażagħ u l-anzjani. Minflok illum il-ġurnata qed nindirizzaw din il-problema qegħdin ngħinu iżjed iż-żgħażagħ sabiex ikun jistgħu jkunu iktar ifukkati fuq il-ħajja tagħhom, fuq il-professjoni tagħhom, fuq il-familja tagħhom. Illum il-ġurnata qegħdin naraw gvern illi minflok jivvota flimkien mal-Partit Nazzjonalista għas-soluzzjonijiet tal-għoli tal-ħajja, rajna gvern illi qed jivvota kompletament kontra. Minaħa tagħha Bernice Bonello spjegat kif hawn żgħażagħ illi qed ikunu sfurzati jitilqu mill-istudji tagħhom sabiex imorru jaħdmu għaliex mhux ilaħqu mal-ħajja. Fejn spjegat ukoll li l-Gvern falla milli joħloq niċċeċ ekonomiċi ġodda. Bid-deputat nazzjonalista ittenni li ż-żgħażagħ qed isibuha diffiċli illi jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom u huwa għalhekk illi l-Partit Nazzjonalista ressaq diversi proposti. Aħna bħala partit qegħdin nipproponu li jkollna housing għat-tapposta għal żgħażagħ li qed jibdew il-familja tagħhom li jkollhom rati baxxa u jkunu jistgħu pereżempju għal perjodu ta' 10 snin ikunu jistgħu iħallsu rata baxxa u jkunu f'post fejn jistgħu jibnu l-familja tagħhom ħalli huma jkunu jistgħu jibdew ifadlu u jippjanaw għall-futur tal-familja tagħhom. Graziella Attard-Previ min-naħa tagħha fissret kif il-proposti imresqa mill-Partit Nazzjonalista huma assigurazzjoni illi verament jeħtieġ jittaffa l-pis fuq il-familji. B'Graziella Attard-Previ tispjega li huma iż-żgħażagħ li se jkunu qed iweldu il-familji futuri ta' pajjiżna u għalhekk il-Partit Nazzjonalista jemmen illi iż-żgħażagħ għandhom bżonn l-investiment mistħoq. Huma iż-żgħażagħ li qegħdin fit-triq sabiex jibnu il-familja tagħna ta' għada. U għalhekk qegħdin noħorġu bi proposti li aħna ngħidu li iva jistħoq kull investiment għal familja moderna tal-lum u għal familja moderna li għandna li qiegħda tipprepara lilha nnifisha għas-soċjetà ta' għada. Huwa fid-dawl ta' dan kollu li l-Partit Nazzjonalista ħareġ b'diversi proposti anke brabta mal-work-life balance.